Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Mercedes-Benz Malta, Pizza Hut, Majoka Spas, Valletta Glass, We Are Water, ALS Malta, Positive Parenting Malta. Savor the flavor at Pizza Hut, where our love for pizza meets perfection. Indulge in a variety of pizzas with 3 irresistible crusts. Create your own masterpiece or enjoy the best of both worlds. Visit our website, pizzahut.com.mt or our stores. Ingrid, grazzi tal-li ġejt. Grazzi tal-stadina. Jiena naf li din is-sena, din l-aħħar sena kienet wada. Triq twila u mudlama ħafna. Naf li għaddejt minn ħafna affarijiet li ħadd irrakkontam. Però qabel ma tibda Ingrid, mini Ingrid? Ok, mini Ingrid. Ajja, Ingrid għatman bedlet. La qabel, minn qabel. Ingrid kif nafaj, jiena. Il-ħajja nbidlet, ċirkustanzi nbidlu. Pero Ingrid dejjem baqgħet kif kienet qabel. Xi ħaġa li forsi għax ħafna nies qed li imma din l-esperjenza bidletek. Le, mhux bidletni. I was never seen. Għax forsi qed jaraw verżjoni oħra. Mhux verżjoni oħra, verżjoni that was never seen. Imma I am the same and the one person I've always been. Li hemm aspetti minni li ħarġu iktar. Issa iva. And that forsi people are acknowledging and sympathizing with and relating with. Ġifieri qed jirrelataw magħha forsi għandhom esperjenzi tagħhom u qed isibu ċertu similaritajiet, ispirazzjoni, similaritajiet għax jiena nemmen orajt l-esperjenza ara il-karattru jitwelet miegħek ngħid jiena, però ċ-ċirkustanzi u l-esperjenzi tal-ħajja jimmodellawk fil-li toħroġ aspetti iktar minn oħrajn tal-karattru tiegħek jew tal-personalità tiegħek. Bekk Ingrid forsi fajnejn ħafna nies anki familjari tiegħi li forsi ma kinux jafuni biżejjed jaħsbu li jiena nbidilt, però jien qatt ma nbidilt, jien ħarġu forsi aspetti minni li ħadd ma qatt mara qabel. Dik forsi d-differenza. Eżempju, jien naf. Illum il-ġurnata nħoss qabel kont anki issa dejjem ambizzjuża, dejjem I want more, dejjem nippuxja li nifsi beyond the limits, which I still am. Imma jekk qabel forsi kont qiegħda at stage 90 u ħanippuxja għal 200, illum il-limitazzjonijiet li tefatni fihom ċirkostanza dil-marda, d-disabilità li spiċċajt biha, tefatni at stage 50. Għala jena, I cannot strive for 200. L-aspirazzjoni tiegħi jrid ikunu raġonevoli. Inżilt fis-sens ta' bħala limitazzjoni li tatni, però l-ambizzjoni, l-aspirazzjoni, ir-reżiljenza dawk kollha għadhom hemm. Jien ma nbdilx, anzi iktar ħarġu b'mod b'saħħtu. U li kieku din marda ma sabitnix f'istat b'saħħti kemm fiżikalment, mentalment, emozjonalment, kieku kienet ħalli ħafna iktar effetti devastanti milli ħalliet. Inti għatli, ma inti accountant by profession, però kellek skola ta' sfin, kont mur il-ġim 7 darbit fil-ġimgħa,
żewġti klib kbar u qattus. Le, kelba kbira waħda żgħira u qattus. Mela kelba kbira waħda żgħira u qattus. Tifla ta' 6 snin. 6 snin. Top tikteb. Kont għadek kif taħt investejt fi stabiliment ta' wellness. Iġifiri kontat li kontat tippjana biex titla bil-Brazil, tisfen. Tħalt f'Hazard pal dażmin sena ilu. Iġifiri literalment meta tlimel il-ġurnata fija 24 hours, jien kont indaħħal kemm jista' jkun f'daw 24 hours. U ovvjament ħafna nies jgħidu ringrazzja l-Alla li għadek ħajja. U nafu li tirringrazzja l-Alla li għadek ħajja, pero it-trauma li inti għaddejt minna din is-sena hija xi ħaġa li meta rrakkontajtili kif qed tajt inti jrid ikollok reżiljenza kbira. Fil-fatt ir-reżiljenza tiegħek tant hija kbira li inti meta tlajt Hazard kien diġà beda l-uġieħ. Kemm kellu ġieħ dak iż-żmien. Minn xi ftit ġranet qabel beda tnemnim għax hekk beda xuwa kanser tiegħi kien fix-sciatic nerve, fix-xatka. U beda jmisli ma' nervituri oħra, muskoli, etc. U dak kien iż-żmien ftit ġranet qabel li beda juri sintomi ta' tnemnim. Beda jittarrax li l-ewwel beda swaba ta' saqajja, mbagħad beda jieħu l-qiegħ kollu ta' siqi u l-wiċċ, mbagħad baqgħet sal-kaf, sal-pexxun, u baqgħet sar kubtejja, insomma dejjem tieqa din numbness. U mbagħad bdew ix-xokkijiet. U sakemm kont hemmhekk jiena l-ammont ta' uġieħ li kelli kien indeskrivibbli. Però dejjem ngħid kont inħoss fil-fatt kont naħseb li huwa xi nerv maqrus. Għax huwa l-istess sintomi tista' tgħid, mentri kien il-kanser qed jippuxja fuq jagħmel pressure fuq ix-xatka. Ovvjament kun qiegħed f'ambjent temmek li inti tibqa' għaddej, titturi b'saħħtek, kemm inti b'saħħtek. Hemm il-filming għaddej ħin kollu, hemm nies li ħin kollu jaraw kif ħabdu miegħek u jneħħulek il-moral tiegħek biex inti tirtira u hekk taf kif qiegħed f'ambjent f'logħba, kompetizzjoni. Isek survival of the fittest. Pratikament. U bqajt sejra sal-aħħar kien hemm xi ħaġa żgħira li missjajt pereżempju tar-roti għax kellna sigħat twal bir-roti u prattikament jien bdejt naqdef b'siq waħda. Ġifieri f'dak il-tħarbit kollu ta' terran u daqqa ġol ilma u daqqa ġifieri bil-backpack. Dak il-ħin ma kellniex backpack imma titkisser anke tkun fully trenjat u kollox aħseb u għara b'dak l-ġeħ xokkijiet li kelli. U jemmina lija li peress li kien ftit ġranet qabel. Taf kif jisu jkun hemm pressure biex inti titla' ħalli m'hemmx ċans li jsibu xi ħadd jirreplacejak u kollox. U jiena being li jiena once a fista f'moqler. Tmur. Mur at all costs. U ġifieri dawn mhux opportunitajiet li ġuk kuljum. Faċli illum il-ġurnata tajt ma kieku ma morċ, kieku aħjar imma. Le, asqat metta dik, anzi ngħid imnalla mort għax kieku illum il-ġurnata mhux sejra, ġifieri. Ġifieri dik kienet u hija xi ħaġa wkoll anke taran it-tifla issa qed jagħmlu repetition pereżempju tal-programm. Tgħidlha mami kemm kont it-tifla tiegħi kemm għandha 6 snin. U ġieli ma torix ukoll minn xi għaddejja tinduna li qed taffettwa to an extent tifla għax tinduna mill-kliem li tgħidli ara mami hemmhekk kont għadek bix-xahar, hemmhekk kont b'saħħtek. U jiena dejjem kull ma nagħmel nġibha quddiem għajnejja li jien tkun proud bija hekk li meta tikber tajt il-mami tiegħi b'saħħitha u hekk.
U dejjem ngħid, mela jiena dejjem kont b'saħħti u dejjem nagħti 200% tiegħi fix-xogħol, fit-training, fil-passjonijiet tiegħi, fil-business. U f'daqqa waħda kollox krolla u t-tifla ħliftara nisik mhijiex. U dik tweġġani emozjonalment għax ngħid jien mhux dik l-outlook, però rid nagħti lit-tifla, però bil-kontra t-tifla qed tarani iktar b'saħħti li akkost ta' da kollu li qed ngħaddi jien qed niġġieled u l-qudiem tisal biex tifhem aħjar. Iktar ħadd apprezza l-fatt li omma għalkemm ġiet preżentata sfortunatament għax hija sfortuna at the end of the day. B'daw l-limitazzjonijiet kollha u bdil-marda kifra, xorta baqgħet hemm. Baqgħet tiġġieled. Reżiljenti, mhux ħallitu jitfena dak kollu li ġi fuqha. U dikka mbagħad ittini kuraġġ li anke nkompli għaddejja. Jiena li kieku ma kienx xi wkoll kien hemm momenti li kienu korroħ ħafna meta ngħidlek korroħ ħafna dak it-tip li nħarsi mera ngħidlu mu lejħudni. Loġieħ ikun tant gravi li pereżempju mhux loġieħ biss, ma anke nibda nara nibda ngħid għalfejn ma ħadniex, għalfejn ma ħallejx il-kanser joħodni, jgħaddu momenti korroħek. Ġifieri taħsbunix li jiena dejjem reżiljenti u dejjem strong u kollox le. Far from it. Anzi jkun hemm iktar momenti dark milli momenti inqas dark. Però huma dawk il-momenti dark li mbagħad jippuxjawk li titla l-fuq. Isu għandek molla, l-ewwel tniżżilha l-isfel u mbagħad ittellak. Dak il-moment li jiena nżilt l-isfel qed itini l-spinta biex nitla l-fuq. Għax jiena dawk il-momenti korroħ mhux just noqgħod spiraling downwards, jiena dawk il-momenti korroħ nibda nipprova noħloq affarijiet, naħseb f'affarijiet li jistgħu jippuxjawni l-fuq. Affarijiet li nista' naspira lihom. Kif nista' infittex issa u ChatGPT u affarijiet nifqgħu moħħi qed ngħidlek. Infittex kif nista' nfejjaq lili nnifsi fej forsi ma tasalx il-mediċina, kif nista' insib mezzi alternattivi, kif nista' nfiq minn d-disabilità. Illum wasal punt li spiċċajt mill-kimo jiena issa. Il-kimo kien aggressiv. Ejja morru lura. Inti għamilt hazard somehow irnexxielek tispiċċa, ġejt lura Malta u domt ftit biex issir taf x'kellek u kważi kellek tisma' iktar minnek innifsek milli il-professjonisti. Mela, għandi kull rispett li professjonisti u kamanuni u kollox, at the end of the day minnajrom. Mhux hekk. Mhux ħedaw. Però sfortunatament xi kultant ikun hemm ċertu burokraziji u delays fis-sistema is how it is. Li kieku jiena ma ħadd inizjattiva personali li nikkuntattja jien personali lill-onkoloġi, ġifieri, biex niġi nagħtata treatment, kieku jiena probabbli qaseda fuq das-siġġu ġifieri, għax id-delays u l-istennija kienet twila wisq li ikun hemm min jispiċċa jgħidlek jiena tlift xi ħadd qrib tiegħi għax ħallejt is-sistema taħdem għalija u ma puxjajtx għax mhux kulħadd hawn min literally jistelaq fis-sistema u jistenna. Jiena being Ingrid. Nipprova ma neħux ċertu chances. U fil-fatt ħadmet pożittiv dil-ħaġa għax ikkontattjajt jiena onkologist partikolari mhux noqgħod nsemmi ismijiet hawnhekk. U għalliħe fil-fatt il-kastijak qed jiġi diskuss bejnietna għatlu ma, I mean, this is not something li nistaw nqogħdu nistennew tant, sarkoma aggressiva ġofija qed ngħidu months, xhur. Mill-ġej diagnosed għalli ngħatajt treatment, mhux qed ngħid bla biex ngħid deficiency in the system or something, qed nitkellem fuq il-fatti. Ġifieri minn hemm naħseb jiena għandu jkun hemm naqra improvement ukoll biex nevitaw kien hemm min infirixlu. Pereżempju,
naf situazzjonijiet ġifieri. Inti għatli li kikun firex tiegħek inti kellek 20% ċans ta' ħajja. Jiena il-kanser tiegħi kien Ewing's sarcoma. Il-prognosis tiegħi li kien għadu lokalizzat u mhux metastasized, ġifieri ma kienx infirex, kien 80%, around 80% ċans li jiena survive. Kieku firex 20% jinżillek iċ-ċans. Ġifieri u jinfirex ta' selma għax huwa tant kien aggressiv li min u tiegħi kien ġoxxatka, ġifieri hemm blood supply u dan iħobb il-lungs, il-pulmun, da tip ta' kanser, ġifieri tlalek fil-lungs u da sekk. You've had it. M'għandekx ċans. 20% is very minimal chance of survival. Plus sekk tibqa' temmonet, minix qed ngħid li I survived u m'hemmx ċans li joħroġ jerġa' għax ukoll there is a good chance of relapse. Imma il-prognosis tiegħi la darba l-ħaqtu lokalizzat kien tajjeb ħafna. La darba ngħaddi minn dak il-kimo kollu li literalment qatilni Melanie. Għajdli fuq il-kien. Qatilni, ġifieri dak it-tip li kont nitmiegħek malaj taqasna sal-bathroom. Mhux ħansemmi fajt muqżiża ma dak it-tip li kollox, kull ma tista' tassumi li jista' jiġrilek. Naf, vomiting, kollox. Mhux ħansemmi ħalli ma għatli l-kimo li tawk kienu jgħidulu the red devil. Mela, jiena kont nieħu 5 tipi ta' kimo. 5 drugs. Min jaffettwa nervous system, min jaffettwa l-cardio, l-qalb ġifieri, min jaffettwa anything. Ġifieri fil-fatt jiena ħanibqa' niġi monitored for cardiotoxicity for 25 years. Ġifieri it's not just jagħmlu li ECGs, jagħmlu li anything, MRIs on a 6-monthly basis, CT scans, PET CT scans. Naħseb ħaniġi nixgħal iktar minn Christmas Day. Bir-radiation li kolli fuq. Għandu naqra żoħru. Naqra dark. Ġifieri, joking aside, u kont ninata ħafna antihistamines u anything li biex jiena ġismi jikkumbatti. U l-mediċina li kienu jtuk biex jagħmlu aħjar kienet għar. Kienet għar għax ma kienx taqbel miegħek. Kont allerġika liha. U xorta kellek toħodha. Xorta kellna ħodha. Ġifieri iktar kienet għar dik. Dak il-ħin kont inħoss iktar side effects minħabba l-allerġija tal-din lejn daw mhux pinnoli, infusions Infusions li supposta jgħinuk. Supposta jgħinuni u jagħmlu li cover għal-bladder u fil-tek. Plus jekk li niġi into induced menopause biex kemm għandek żmien Ingrid? Jien għandi 45. All right, say li you're on the verge of menopause. Insomma, ma imma qabel jiena ġifieri kulħadd jgħid imma kif tlaħħaq? Imma kif m'għandek xara bajda? Imma kif m'għandekx tikmixa? Issa mimlija. Imma kif? Sabiħa. Jien naf tibqa' hekk isek waħda jiena llum qed ma jgħid li 40s kont inħossni ħafna iktar b'saħħti milli kont minn my 20s. Kemm mentalment, kemm u f'daqqa waħda forsi tengod li sabni b'saħħti li għax li kieku forsi ħallini hemm. Li ġifieri kumbattejt għax dal-kimo ukoll huwa l-ar għalli is the highest in the spectrum. Ġifieri għalli the high toxicity, high dose, high intensity. Qed ngħidlek kont nieħu 5 tipi ta' drugs differenti u wieħed minnhom kien dubbed the red devil. Ġifieri dan aħmar ukoll il-kulur. Ma ngħidlekx miex kont ngħaddi f'għajnejja jinqalbu għaraq nies isni mort maratona. Kont nittawweġ qisni nitrembelek ġo sodda. Għasidija m'għandek miex kont ngħaddi. Darba minnhom niftakarni. Qabduni nurses u r-raġel u l-partner tiegħi wkoll biex nipprovaw itellawni fuq toilet ġifieri. Għastajt fil-malart nitellqilhom hekk litre. U ħars li l-mara hekk mulej ħudni. Mhux biċċajdi di. Mulej ħudni għatlu.
Tlu ma niflaħx. U mbagħad f'daqqa waħda ġini flashback hekk tat-tifla tħares lejja, ma nafx kif. U tajlejja ma kompli ma lija. U hekk u għamilt sforz u tlajt fuq it-toilet. Ġifieri it was that serious. Ġifieri ġismek literalment jaqa' m'għandux saħħa. U mbagħad thanks tal-onkologist tiegħi minn hawn sallimnu għalkemm ġieli nitkellmu naqra fil-fond sab li ġifieri għadu jaraw ġismi minn xiex qed jgħaddi minnu għax dan ukoll huwa rari ħafna dal-kanser. U speċjalment tiegħi being fejn kien ġo xatka huwa uniku fid-dinja. Qatt maraw Ewing sarcoma ġo sciatic nerve, ġo fih. L-iktar ikun barra xit tal-ekraw, imma li jidħol fih qatt maraw. Allura tkun unika, allura kull ħaġa li provaw isak il-guinea pig inti. Qed tifhemni. U dik ukoll mhux bħal pereżempju qed insemmu jiena f'breast cancer li llum il-ġurnata thank God għandna 99% breast cancers la darba ma jkunx infirex li jiġi trattat jiena f'colon cancer, testicles cancer, daw huma kollha cancers li llum il-ġurnata nafu kif irridu nitritjawhom bleżat. Fil-każ tiegħi kienet matter of a trial and error kważi. Luckily, thankfully, għaddejna minnu. Kemm il-round għamilt ta' dal-kien? 14. U 14 mhux nidħolu noħroġ, 14 kull darba ġimgħa sħiħa 5 days isu l-isptar. Day and night infusions round the clock, ġifieri jibqa' day dan. U mbagħad nagħmel ġimgħa oħra d-dar ngħaddi minn Kalvarju. U mbagħad nerġa' nidħol l-isptar. L-aħħar jumejn kont inkun tajjeb. Biss, ġifieri jgħaddu qisu kieku issa jiena rrid nerġa' nidħol next Monday pereżempju. Tifhimni jew ġifieri jgħaddu ftit ġranet, niġi f'tiegħi l-aħħar 2 to 3 days niġi sew kif qed tarani bħalissa pereżempju u nerġa' nidħol għal daqqa oħra u nerġa' 14 times. U din ilek għaddejja biha xi 9 xhur? Għax waqaft. Kelli surgery in between, major surgery, kelli mux ħansemmi smijiet il-ħat, ma mux ninsa li ċad, pero kelli surgeon talented tal-bliħ minn Oxford, ġi nizel hawnhekk biex opera li specifically. Da basically qataw li parti mux ħażin mix-xatka fej kien il-kanser located, għax bil-fors tittaqta lilu u iktar clearance minn madwaru. L-eżat qataw li 12.3 cm mix-xatka, ħallew li gap. Mbagħad komplew qataw li l-komplement ta' nerf ta' siqi, sur il-nerf, biex għamel graft, biex jekk xi darba x-sciatic nerf jerġa' jibda jirreġenera għandu pathway. Wow. Għandu bridge. Pero it's not giving me any motor. Jina siqi ma nħossix u ma nistax nagħmel movement fuq għalaqqas, pero inti tarani weight bearing u miexja, nkun miexja bl-upper limb. Jena nibbotta l-parti ta' fuq. Il-ġisem huwa meravilja. Ġisem meravilja, ġisem kapaċi kompensatja. Kapaċi jagħmel tajjeb ġifieri, jekk għandi muscle ħażin ħajja ssib il-muskoli l-oħra biex xorta jipprova joħloq moviment. Jiena meta ġejt lura mill-surgery qalu li mhux ħatem xi għalissa, però you are weight bearing. Tilhom nistan please tuni r-rapport tal-surgeon u raw l-rapport tas-surgeon. All right, I'm weight bearing, okay. Kien hemm il-fizjoterapist loġiħ li kell xina siqi kollha minn fuq s'isfel miftuħa ktieb. U loġiħ li kelli għax kelli punti fin-nerf, fix-sciatic nerf, maġina jkollok naqaxxat katuġak. Tara uġieħ kbir. Uġieħ kbir, qasab wara jaqtaw ilek. Ħallu lek gap u jibbriġjaw ilek. U mbagħad kelli punti fix-xatka, punti fil-muscle u punti fil-ġilda. 3 layers ta' punti. Għattilhom jien weight bearing, dak il-ħin defist moħħi li rrid nimxi. Kienu xi 5 hours into the operation. Kif kont għadni qed nistejqer mill-oppju.
It was a long surgery as well. Għatilom weight bearing, ara n-nizla, bat dak jisu sidġu għek, bat mi u bat miexja. ħalqom il-fizjo nizel sawis. Għandi il-partner tijaj, ġibdilom ġibdet video tijaj, inklusu ma, għaxi ma bdejx nari muħ nifsi ikon. Għalli għarom, għallu li għatma kellna kasek. Umbat għallu li la darba, għallu li jinti, xi darba ħatimxi. U dik il-kelma baqat berenġa moħħi li ħanimxi jien. Issek nimxiex limping, jekk xi darba irrit nimxi jien. Għax jiena knowing you u naf Ingrid minni, naħseb inti għaddejt minn dal-kima u kollu. Pero naħseb l-iktar ħaġa li tkiddek Ija li tlift. Sieqek. Jiena tajt li setajt. Xi kultant, again, nsemmi dawk il-momenti korroħ. Nibda ngħid immala ma ħallnix il-kanser. Qala qed iħallini jew witnessing every brutal moment li qed nara il-ħajti titlaq biċċa, illum ma nistax nimxi, illum bluġieħ, illum hekk. Tlift anki ħafna mill-vista tiegħi minħabba l-kimo. Tlift ħafna, tlift xarek, tlift laylashes, tlift idwifer li kważi laqqas jimporta. Imma affarijiet kbar ukoll. Taf kif imma laqqas jimporta minti li tlift. Qabel li kieku kont mortant hairdresser u qatali biċċa żejda minn xari, kont naqa' ħażin. Aħseb wara llum li jien bla xar, bla eyelashes, bla eyebrows, bla suf. Bla dwifer. Bla dwifer, jaqaw li waħda dwifer. Għas jimporta, imma li nitlef siqi. Għax is-siqa lija kienet t-tini indipendenza, kont nitrenja, kont nisfen, kont namel il-passjonijiet ta' ħajti. Kien terapija lija, jiena lija tlift ħafna. Kważi li tlift siqi u d-dawl ta' jnejja qed naraħ jikrolla mill-lum għal-għada, ġifieri dejjem naraħ vista marritlek ħafna. U l-qalb jiena kon dejjem, per eżempju, jiena resting pulse kien in the region of 40-50. Wow. Tant kemm kont fit. Issa jitla li qed mix-xejn jitla. Tara dawk l-affarijiet li dejjem ħedim tal-jom ħajtek kollha. Wasting away quddiemek. U inti ma tista' tagħmel xejn, kważi, tħitzju, tu dikor. Ma jimportax li għandi xari, xej, li m'għandix xar, imma daw l-affarijiet kisruni ħafna. I have to be honest, ġifieri, kisruni ħafna. Li jiena tlift il-kwalità kollha ta' ħajti, tista' tgħid, x'fadal li minn ħajja. ħafna drabi rrit noqgħod b'siq mollija għax kif noqgħod naqra b'siq imdendla. Kif tqata' għall-ġurnata llum il-ġurnata? Id-dar għax kif nagħmel naqra attività ġifieri nimxi iktar milli misni. Pereżempju mqar nimxi mill-Mater Dei għall-onkoloġi dawk il-ħarġiet tiegħi l-isptar. Kolli pereżempju xi trattament Mater Dei, xi scan jew xi ħaġa, u rrid nimxija, nipprova nimxija jiena, taf kif? Dik il-bridġ u lura dik għalija ħafna. Meta qabel kont niġrija as comparison. Jew immur ukoll constant reminder immur il-fiżjo pereżempju, timmur il-fiżjo. Kif hemm setting ta' ambjent ta' gym, dik ħin kollu tfakkarni f'kemm tlift, jiġi pereżempju wadda bil-ballun fuq bowżu żgħirek u jien qed iwadda bulu lura for balancing. Jew jtini l-squats bil-kemm ninżel. Qabel kont nagħmel jumping squats mitej waħda, jew kont tajba ħafna fl-skipping jiena, kont nagħmel 90 minutes kull jum skipping at the rate of 170 steps per minute. Kont noddhom waħda bid-diski għaddejjin fuq l-għan waħda f'waħda u not ġifieri l-steps. U issa bil-kemm nista' niċċaqlaq. This breaks you down. Iktar, per eżempju, għedu li mintu laqwa li għettuħu n-nifs dika twaġġani daqxejn. Mija kien. Mija kien il-maratona ta' Darbjorn fil-31 ta' Wissi.
Għax inti tlift ħafna. In-nies jgħidulek in-nies jgħidulek b'intenzjoni tajba imma ħadd ma jgħix ir-realtà tiegħek. Il-ħajja ta' Ingrid kif qed tgħixha u dik is constant reminder ta' kemm tlift. Jien tgħidli għax ma tħares qed nħares il-qudiem u li kieku ma kienx dik il-pożittività u reżiljenza u l-aspirazzjoni li għandi biex nimxi l-qudiem u biex xi darba I overcome all these obstacles kieku ma mxejx sew. Ma naħseb għaduk kmieni wis biex inti bħalissa għadek fin-nofs ta' din il-maltempata kbira li għaduk minni wis biex inti tipprova tieħdu l-pożittività, ma jiena nisimak titkellem Ingrid u nipprova nimmaġinani kieku qiegħda minn flokok u Marko. Xina bħalek għamna gym goer u nibda ngħid kif iħossni. Immaġina, Kif iħossni? Eħta sodda bluġieħ, kontinwu bluġieħ. U għalkemm għandi pain specialist tajbin madwari l-ġieħ tan-nervituri u so unpredictable ma tistax tifmu xi kultant u ma tistax titritjah. U min jgħid li għaxek, un batam ħafna differing views xi kultant. Konsulent jgħid li mod, pain specialist jgħid li ieħor oncologist jgħid li mod. Iktar ma tara nies iktar ħawduk kważi qed tifhimni, mhux għax they're not specialized in their field ta'. Imma huwa tant diffiċli u hemm tipi differenti ta' ġieħ hemm xokkijiet, hemm constant pain, hemm assista tispjega. Il-misfiring tan-nerv, jina milt major trauma, jina minn accident gravi b'xida għax l-iktar immaġina xaħat daħħal ġol ħġiġ, per eżempju, u għatalu n-nervi xorta dom mwaħlin b'xi mod, jina għandi gap. Ġifieri l-accident jista' jtik dik l-ammont ta' injury. Is the most severe injury li stajt nikkawża tuqsaċ central nerve ġoġisimna li huwa xatka. A complicated nerve, ġifieri it's not just nervituri żgħar that they can be dan għandu ħafna axons ġifieri VOCD anatomy ta' sciatic nerve. Huwa komplikat ħafna li you can never it has to heal on its own. U plassek jiena minħabba kimo u hekk ma kellux di perfect environment to heal. Ġifieri tlift ħafna żmien ukoll. Oħra li għandi qed nara il-moskoli tiegħi ta' siqi tal-lower limb jintilfu. Atrofi jgħidulhom issa anki għax mhux qegħdin jinħadmu. Mhux qegħdin m'għandhomx, mhux hekk biss, m'għandhomx is-signal min-nerv. Ishom qegħdin fuq bniedem mejjed. Dawk they wear away by time u għandhom very short time frame. U għalhekk kontet fittex. Għalhekk, riċentement kontet fittex dik il-magna. ħafna nisqalu li it won't work, ħafna nisqalu li it will damage, ħafna nisqalu li provaw jaqtaw li qalbi. Pero jina nemmen u jina l-lum I trust a lot my gut feeling li naħseb li l-ħolqod il-magna specifically for denervated muscles kif nu specifikament tiegħi la darba ma tagħmilx sara tani clearance il-surgeon. I'm going to go for it. Ingrid, għat tkun waħdek u tajt għalfejn ġralijek u x'għandi bżonn nitgħallem minn dak li qed jiġri u fejn nixtieq immur. Meta nħares il-qudiem x'nara x'tallimt qatt għax jiena ngħaddi minn sitwazzjonijiet ngħid okej x'inhi t-talima. Talima kbira. X'inhi? Talima mhux qatt inkollu kontinwament. Jiena qabel kif għadlek kont
ara, meta kont imur il-ġim jgħidu l-makna. Ħafna nies Wonder Woman, minn xejn speċjali, però dejjem nippoxxa lil nifsi f'kull qasam, jekk kienu fuq xogħol, jekk kienu f'attivitajiet, fil-passjonijiet kif għadlek, f'training, f'sfin, fil-business. Kont l-enerġija li kelli u l-potenzjal li dejjem naħdem fuqu kien enormi. Mhux qed ngħid li jien xejn speċjali, imma kif qabel kontek u qatt ma kien ikolli ċans nieqaf u ngħid I'm enjoying life, I'm breathing air, I'm enjoying the quality of my life. Dejjem nippersisti u rrid iktar. Illum il-ġurnata jekk din mal-mitni xejn għal-mitni li għandi nieqaf u napprezza l-inqas affarijiet fil-ħajja. Il-fatt li tqum filgħodu and you're healthy. It's already enough. Askin ikolli ċans nqum filgħodu ngħid thank you Lord, qajjimtni. For granted. For granted. Ma nieħdu xejn for granted irridu. Għax illum qiegħed at stage 90, għada ġejta stage. Naf li klixe bi kbira u narawha kull imkien imma din hija r-realtà. When it hits you to the core, il-mart serju kif qed nitkellmu, jew xi telf ta' xi ħadd fiċin tiegħek jew whatever, meta tmiss mal-mewt jew personali jew xi ħadd viċin tiegħek, tirrealizza kemm nieħdu l-ħajja for granted u kemm ingergru għal xejn u naħlu enerġija fuq affarijiet li m'għandniex u kemm maħna xejn. Tisma' anki bit-traġedji. Qabel kont ngħid miskien miet bil-kanser. Qatt ma kont nimmaġina l-ġieħ. Li ħaj mislili. Vera. Nibdew ngħidu noħdu għawis for granted il-ħajja u jiena tant kont u jiena anke fil-familja m'għandniex kanser apparti nanna tiegħi li meta kanser ma kienet anzjana sew. Fil-familja l-għandna kanser. U kienu jgħiduli anke nies fiċin tiegħi u ħbieb. Of all people, inti li dejjem titrenja u tagħmel. M'għandux x'jaqsam xejn, speċjalment il-kanser li qabad lili u sar koma, m'għandux x'jaqsam jiena laqat pejjebt, kont darba għamilt f'kif xkun kulu, hekk konna dik żgħir. Imma ma kellix l-vizzijiet la ta' tipip, la ta' xorb, kont nikon relativament healthy, dejjem nitrejnja, ġifieri dejjem moħħi okkupat. Li kelli stress, l-stress jista' jkun killer ukoll, ġifieri. Kelli stress, inevitabilment għax il-ħajja li kont nillidja ta' kontinwament gas down. Stress, I don't exclude li kien hemm. Però I always led a healthy lifestyle pratikament, ġifieri qatt f'100 sena la jienu qas nies viċenti ma kienu jabslu ħabat li da kien mhux għax irridu fuq ħadd ġifieri, imma la kont obeża, la kont diabet xejn, I was very, very healthy. U fil-fatt għalhekk tolleraħ ġismi dak it-tip ta' kimo speċjalment għax I was healthy. Li kieku ħadd ieħor naħseb jiena mhux qed ngħid li speċjali jew assolutament. Imma I was very healthy, ġifieri sabni u xi kultant nibki ngħid mela jiena ħdimt ħajti kollha biex twattiju lil-kimo in a few months. Imma you have to take it was a blessing in disguise il-fatt li jiena sabni daqshekk b'saħħti. Għax li kieku probabbli minġħedaw. Naf li raġel tiegħek ukoll telaq ix-xogħol. Mela raġel. Biex ikun jista' jassistik u jkun miegħek. Naħseb ukoll tapprezza wkoll ir-relazzjonijiet ta' madwarek. Eżatt. Jiena qabel ma ġara insomma ġieli ovvjament tajt ma jiena am I with the right one taf kif jiddulek affarijiet b'moħħok u jkun hemm issues u hekk u again tuħadha for granted ir-relazzjoni. Illum ingrazzjon minnaw is-support system li kelli impeccabli ġifieri ir-raġel talaq mix-xogħol. Jisma' shadow inkollu hemm day and night jorqod isptar, ġifieri, jorqod miegħi. Ma ħallinx waħdi, ma kontx ta' waħdi to be fair, ġifieri, għax imma daqqa tani epileptic fit, per eżempju, waqt li qiegħda waqt il-kimo, ġifieri Alla ħares ma kienx qiegħed hemm.
U jagħmel anke ta' ners ħafna drabi, jiġifieri wassalni supporter dejjem my shadow. Qatt ma kont nimmaġina li r-relazzjoni tagħna hija tant b'saħħitha. Mbagħad inti mara indipendenti ħafna li ġejt dipendenti ħafna. Żgur dik blow oħra li biex ninħasel irrid l-għajnuna ta' xi ħadd, pereżempju, ipoġġini fuq l-istul. Jisnexxjaħt 50 sena f'daqqa. Jien taf kif? It's għalik mara indipendenti li dejjem sabet il-wejs tagħha u kollox u f'daqqa waħda toqtlok waqt li inti qiegħed tara ħajtek teknoloġija kull moment brutali taħħa situazzjoni. Toqtlok bajnek miftuħin kważi waqt li inti għadek konxja it-teknoloġija kollox. Jiena lija l-ar imwiet, l-ar mart, mhux dawk li joqtluk. Għax inti ma tkun taf xejn. Taf kif? Mitt. L-ar mart huma mart bħal ALS per eżempju, li inti you're witnessing every moment. Tiegħi li I'm witnessing every moment. Li inti qed tara ħajtek tisparixxi naqra, but you're still acknowledging every brutal moment. Dawk huma mart u ser jissimu fuq il-bniedem għax it affects the mental. As well, mhux just il-fiżiku, qed tara ħajtek literalment taqa' biċċiet quddiemek and you can do nothing about it. U tittafaċċa ir-realtà tal-li Ingrid u x'kienet tagħmel hija xi ħaġa tal-passat. Eżatt, jiena qalu li issa tittensija ħajtek. Tittensija. U ċerta li jgħidhomlok b'ċerta jippruvaw ikunu pożittivi. Ma lilek tkisrek. Ukoll ara l-mar tikraħ fuq kulħadd. Imma tkun at your prime, tgħidli at your prime, at your 40s iva. Mela, mhux ovvja at your prime. Jiena tent dejjem naħdem u dak li 20s, 30s dejjem xogħol, skola, hekk. Alla jrid li you're halfway through your life, ġifieri I mean. Kelli tifla kont at least relativament tifla da żgħira. Tifla da żgħira. Jiena nħoss ta' 40s, my early 40s kienu my 30s, my early 30s. Jiena kont nħoss nisni I'm a decade. Jiena anki t-tifla li tgħidli għat li mel li għat miena ħana li ma tisfen. Għat muħammur nġogja maħħa ekkot nejt raħħek xie pjaċiri ġi tikber najra jek għammur n-esperienza dak kollu li u anke l-Akkademja ta' Sfin u Training li kelli l-Wellness Center għamiltu isu it had in my mind taf kif li mbatt per eżempju tħuwija over ek dejjem nil-stila triq jisni u nallima ek u konna ġifiri konġi ġabdejt nuħoda fil-klassis jena u xnafjen u f'daqqa waħda ma nista' nagħmilha xejn. Li f'dejjem tarani nibki bl-ġieħ it-tifla ma tafx. Kważi l-ġieħ u l-kimo dak isir parti mill-passat. Għax dak imbagħad isek tinsih dik l-ġieħ għadek miġuha sal-lum il-ġurnata imma dak l-ġieħ li spjegajtilna tal-kimo dak mhux ħajerġa' jiġi lura nisperaw. Imma fingers crossed. Nisperaw fingers crossed. U għandek ġieħ llum il-ġurnata imma ta' disability. Jena naħseb disabilità u the letting go minnaw. I haven't let go. Minnaw. Tibdil fajtek, naħseb titkun fija biex vera tkun taf inti minn xi ħaddejja. Però jena Ingrid, inħares lejk. U meta naf li ftit jemilu kellek dak il-kimo u llum il-ġurnata qiegħda hawnhekk. Inti għandek preġi oħra li għalija huma ċari ħafna li forsi inti għadek ma bdejtx tarhom għax inti kontati valur ħafna lis-saħħa tiegħek, is-saħħa ta' ġismek, però inti għandek valuri oħra li m'għandhom bżonn li inti tiċċaqlaq u taqbeż u tagħmel 20 squat. Inti għandek il-kidba tiegħek hija taf tikteb.
taf tikteb b'mod sabiħ ħafna. Għandek inspirazzjoni, għandek saħħa li tinspira ħafna nies biha. Ġifieri meta tgħidli Ingrid ħatkun qed tagħmel dawnek in the next 10 years, narak tikteb ktieb. Narak, tara, narak tagħti motivational talks. Narak tispira lin-nies. Ġifieri għalkemm forsi għalissa qed tara ħafna dlam għax l-affarijiet li kont tagħmel ma dekx tista' tagħmilhom, jiena nara ħafna affarijiet oħra li inti tista' tagħmel. Fil-fatt meta kont għaddejja minn kalvarju kbir, kien sibt qisu spazju fej I let myself. Kien qed ikoll ħafna nies jikkuntattjawni. Għax kont nikteb xi kultant u kien hemm ħafna nies interessaw ruhom bej kelli l-exposure through il-hazard. U bqajt isni u ħafna nies u jiena ċertu ġielek ma jkollok xabtit tkun għaddejja minn kalvarju ma jkollok. Però mbagħad mhux talli ma kelli xabtit, talli kienet isserraħni il-ħaġa li ikun hemm min jgħidli taf kemm qed ittina aspirazzjoni, kont ngħid ejja għall-inqas minn xi ħaġa. Kera. M'hemmx kelma oħra. Kera qed joħroġ ħafna tajjeb minnha, qed joħroġ pożittiv. U ma nagħmilix bla ebda bla expecting anything back, la ebda xej. It's just being me. Kont ngħid imma x'qed jaraw aspirazzjoni jiena għax just qed ngħid li qed ngħaddi. Imma le, in-nies meta jaraw. Forsi qabel kek kont ukoll jiena. Tiġi inti bi problema, kważi nagħmilha tiegħi problema. Mhux tant tajjeb, imma tant nidħol fihom, prova ngħin dak li jkun. Imma forsi n-nies kienu jarawni li xorta mhux se jilħaqu miegħi, din li tafatni l-isfel ħafna iktar, ħafna nies qed jirrelataw miegħi iktar. Qed jgħidu din għaddejja bħalma jien għaddejja jien. U hemm ħafna nies hemm barra għaddejjin minn kima u għaddejjin minn cancer, għaddejjin minn uġġieħ li ħadd. Jiena niftakar ukoll familjari tiegħi kellha kanser u taf xi ħsieb għadda kulħadd jgħidil għandek bżonn xi ħaġa, ngħid imma fil-għaxija meta rasa tmur fuq l-imħadda waħedha. Mux meta rasa biss tmur fuq l-imħadda, dawa, this is a continuous. Da tibda, inti taf biss l-isptar, mediċini, ek tibda, ħajtek ek biss tiġi. Meta t-smisma daw l-affarijiet. Ek iku mux tkolli forsi xi pal-lum u ek, memx iktar interess, iżjed, memx nothing to look forward to, immaġina, la tista s-sifer, la tista s-suq. Għalissa. Let's hope li huwa lissa. Ġifieri, let night jiena huwa. It's a toll, physical, mental, kollox, emotional. Il-nies jgħidulek, u jgħidulek mill-qalb, ġenunament, ta' għandek bżonn xi ħaġa, imma u tinsa ħajtek, u laqwa li qiegħda l-aqwa li jiex tissa, l-aqwa li qalbek għadha tħabbat, l-aqwa li għandek dik it-tifla jgħix għalija. Le, il-tifla ngħix imma ngħix għalija nnifsi, jiena nħobb il-ħajti. L-ewwel titħobb lilek innifsek biex tkun tista' tgħaddi dik l-imħabba lil ħadd ieħor. Ma nistax jien ninsa ħajti. Kif nista' ninsa ħajti? I mean, tgħidli issa laqtitek marda m'hemmx tagħmel. Orrejt, mux namel, jekk ikolli ngħix b'disabilità, ma nafx għal dejjem ma nafx kif se noħodha. One day at a time. One step at a time. One step at a time, one day at a time. Dik li dejjem qed inżomm f'moħħi. Iva, ma xi darba ħaniġi. Ma tistax tajt 10 sin oħra ħankun hekk. Inti trid tajt illum daw qed nagħmel li nista' li tista' it-triq hija miftuħa. Inti naf li reżiljenti ħafna u naħseb din, and you're also a very deep person, mara li taħseb ħafna. Ġifieri
anke l-fatt li għatlek naħseb jien narak tikteb ktib u għatli. Qed nikteb ktib fil-fatt, biografija fuq il-ġerni tal-kanser u qed nagħmlu b'mod ta' ispirazzjoni wkoll in a positive note li dak li jkun qed jaqrah isib il-wens. Dak il-punt tiegħi. Dak il-tir tiegħi ħajkun għal charity, jiġifieri, il-proceeds mhux qed nagħmlu for any financial interest at all. U dak it-tir tiegħi għax jiena dejjem Melanie tgħidli this is a bit weird. Jien dejjem kont inħossni I'm here for a purpose. Nħoss deep down li jiena qed nagħmel differenza. Issa, naħseb din kienet, that chapter kien turning point ta' ħajti li rrid nagħmel differenza. Qabel qatt ma kelli tant dik l-opportunità li nagħmel differenza u il-Holistic Wellness Center li kelli kien il-baby tiegħi u kien l-aspirazzjoni ta' ħajti issa kelli nagħlqu għax ovvjament ma stajtx inkun hands-on fuq il-business tiegħi. Għalissa. Kien dak it-tir ukoll li inti tħalt hemmhekk irrilassajt, sibt is-servizzi kollha under one roof, ġifieri kien kbir enormi il-post, ma kellix ċans tant nippromotjah għax kien f'infancy kien għadni kif niftaħ. Però n-nies kienu jgħiduli nħossna rilassati jew nħossna li ħriġna persuna oħra kważi taf kif meta tidħol hemmhekk. Illum il-ġurnata qed nesplora aktar is-saħħa tal-kitba tiegħi. Dejjem kont naf li I'm a very expressive writer u kont nikteb anke poeżiji, però qatt ma pubblikajt xejn, ġifieri kont nżommu malija. L-lum il-ġurnata naħseb li I have the inspiration and the tools to do it. And the time. Għandi ħafna ħin fidejja. Qabel ma kienx ikollu. U qed niktibu real time, raw and unfiltered as it possibly can be. Waqt li nkun qiegħda fis-sodna, bil-kimo, fl-momenti ta' ħajti u f'momenti aħjar ukoll. Fejjina nħoss dik il-muża li rrikt nikteb għax dik tiġik mhux għax meta tkun trida, meta tiġi. U nkun ġifieri right from the hospital bed, ġifieri nikteb dal-ktieb. U minix ħaniffilterjah. I look forward to reading it. Għax wasanna fit-tmim ta' din l-intervista. Għadda l-ħin. Però nerġa' ngħidlek. Inti bħalissa probabbli kull ma tara id-diżabilità ta' saqajk u x'ħaditlek. Però jiena vera ta' ma rridx inkun hekk cheesy u klixé u hekk, però jiena qed nara ħafna li inti Ingrid tista' tagħmel. Ħafna. Għadek laqqas taf int kemm tista' tmiss nies u ċertu affarijiet u ċertu ħolm li kellek li għalissa minn tajt ma nistax jiena lilek narak jiġifieri terġa' tiftaħ il-Holistic Center, taf eżattament in-nies x'iridu, taf tapprezza ħatitgħallem, taf tapprezza l-ħajja iktar minn kulħadd li hawn f'dil-kamra. Taqtax qalbek, onestament taqtax qalbek. Le, jena nemmen fil-potenzjal tiegħi anke fil-limitazzjonijiet. Jena fil-background tiegħi bħala dejjem kon isu in a decision making role fil-pożizzjoni tax-xogħol tiegħi. Spreżentaw il-problema u b'xi mod noħroġ minnha. Ġifieri I'm sure f'dal-każ hija the disability u daw il-limitations ħansejħulhom hekk li tani dal-kanser. I'm sure li ħansib mod kif jekk forsi ma niġrix ħanimxi naġġel. Jekk forsi ma niftaħx il-Holistic Wellness ħanagħmel xi ħaġa oħra xorta. Jiġifieri ħansib ways and means kif jiena l-passjoniet tiegħi b'xi mod ħajħorġu xorta. U t-tifla tiegħek. U t-tifla ħajkollha lil min tħares il fuq lejh ukoll. Diġà. Però it's never going to stop. So jiena looking forward għal Ingrid 2.0, ġifieri, għax. B'xi mod ħanaslu. Żgur Ingrid. Ġej.
Suspans. Mela jina li kawek għandi fwiħa tal-United Carol Opening, grazzi li taġ biex perfumery. Għandi xema ħelwa għek, grazzi li Valletta Glass. Kontu tafu xinħob mela. Sejjina, ma nafxek tistax tmura lissa trattament tajjeb, pero jekk kollok forsi xieħin, jew dan huwa trattament, jew forsi tittieħil xi ħadd, jew tmur inti. Grazzi. Li ħanużaħ. Lil Majoka imma. Proset ħafna. Hemmhekk tmur. Regali sbieħ, proset. Tistrih naqra. Ingrid, jiena u inti we're in touch, ġifieri jiena nifollow jak ħafna anke fuq Facebook u il-posts li tagħmel. Dika naqra nitkellem naqrom kollha mill-bidu sal-aħħar ġifieri, kollha naqrom. Ma jżommu kemm mal-inqas? Iva. Ma tgħidxu kemm twila. Jien għatlek għandek kidba sabiħa ħafna, għatlek, u dik hija sabiħ tal-kidba tiegħek li nipprova nkun konċiża, ma espressiva ħafna u bniedem jħoss verament dak li inti tixtieq tajt. Ġifieri naħseb dak huwa super skill tiegħek li għandek bżonn tieħu ħsiebu. Li ċerta li ħadd ħsiebu. Però jiena u int nibqgħu in touch kif għadlek grazzi ħafna tal-li ġejt u jiena ċerta li min kienet jismana b'xi mod jew ieħor żgur inspirajtu kif inspirajt li minn mintu l-tqajt miegħek jiena naħseb ħafna fik jiena u għallimtni ħafna li meta ħajti tkun maġla u naqbad ingerger melli qaf smell the flowers. Eżatt. Ek ngħid, ġifieri jiena il-weaknesses ħansejħulhom hekk li kellha qabel nixtieq li ngħiddihom il-ħadd biex mill-esperjenza tiegħi nagħlem minn ix-xhieda katama. Imma nagħlem għax il-ħajja we're not textbooks learned ħafna drabi, we're in the streets taf kif learned. Il-ħajja li tgħallmek u jagħmel ħafna iktar valur f'ħajtek milli dak li nitalmu mill-academic esperjenza tagħna. Ġifieri il-ħajja din l-esperjenza għalmitni jekk xejn li nieqfu u napprezzaw kull ħaġa l-inqas ħaġa li għandna f'ħajjitna għax jista' jkun ma tibqax tiegħek għal dejjem dik u sfortunatament ngħixu ħajja maġla u ġieli ninsewhom daw l-affarijiet. L-affarijiet iż-żgħar però li jagħmlu d-differenza f'ħajjitna. Kollha. U grazzi lilek Melanie tal-li tajtna opportunità, tajtna tal-ispazju fil-programm, fil-podcast tiegħek. Grazzi ħafna. You're welcome. ħafna minn qalbi. Ħadgost ħafna nitkellem. Good. Mela, qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi, lil Hair by Ellison, lil Gabi Vella għal makeup, lil Morgan għal ħwejjeġ u Luxona Sasset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jum iġġub lilkom minn Mercedes-Benz Malta, Pizza Hut, Majoka Spas, Valletta Glass, We Are Water, ALS Malta, Positive Parenting Malta.